Bit-tema Prosperità b'Ġustizzja Soċjali, id-dokument ta' qabel il-budget ippubblikat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna iħares lejn dak li seħħ u l-prijoritajiet tal-ġejjieni. Il-messaġġ tiegħu huwa dak li jrid ikun ikkonsolidat tkabbir ekonomiku u tkompli titjieb il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż biex imbagħad mill-ġid igawdi kulħadd. Fi preżentazzjoni dettaljata l-Ministru Scicluna għamel lista tar-riżultati li kiseb il-Gvern f'diversi oqsma. U rnexxa bil-figuri li urejt illum f'dak it-tkabbir ta' xogħol, fil-waqa' fil-rata tal-qatt, kwalunkwa figura li tħares lejha kienet ta' suċċess għaliex meta tikkompara ma' pajjiżi oħra tara kemm kienet qawwi. Ix-xogħol ma kienx każ iżolat. Il-mod kif kien ikkontrollat id-deficit huwa eżempju ieħor u anki d-dejn fejn daqt intlaħaq il-mira li jkun 60% tal-prodott domestiku gross. Fi kliem il-Ministru Scicluna l-isfida l-ġdida tal-Gvern issa li ċ-ċifri huma favorih hija li tkabbir ekonomiku jkompli jiżdied u iktar nies joħorġu jaħdmu. Dan kollu mingħajr ma l-Gvern jagħmel pressjoni fuq is-suq tax-xogħol u fuq kollox hemm bżonn il-konsistenza. Issa meta nħarsu l-qudiem għandna żewġ targets. L-ewwel wieħed li nsostnuh li jibqa' mhux ikun ta' darba, ma jibqa' għaddej. Però l-ieħor huwa li jilħaq il-kulħadd, l-iktar waħda challenging. Però qegħdin nippreparaw ruħna biex fil-budget li ġej nuru li qegħdin veru naħsbu f'kulħadd.